Fis-snin li għaddew il-Malta Enterprise komplet timbotta l-startups u l-scale-ups f'pajjiżna fosthom anke permezz tal-kunċett Start in Malta fejn bħala portal, bħala website huwa punt ta' referiment għall-startups Maltin sabiex iffittxu l-informazzjoni dwar dak li qed jiġri propju fl-ekosistema tal-startups. Minn inċentivi għal avvenimenti għal aħbarijiet b'rabta mal-startups. Iżda il-ħidma ta' Malta Enterprise ma waqfitx hemmhekk għaliex qed naħdmu wkoll fuq policies ġodda fosthom l-Startup Framework li għaddej bħalissa permezz ta' konsultazzjoni pubblika, iżda wkoll attivitajiet fosthom l-Startup Festival illi laqa mijiet ta' żgħażagħ u mhux biss f'Ottubru li għadda fejn hemmhekk kien hemm konverzazzjoni u enerġija sħiħa bejn dawn l-startups. Kien importanti wkoll l-element ta' l-investiment fl-startups li l-startups jirnexxielhom itellgħu l-finanzjament. Rajniha fl-Startup Festival qed narawha wkoll permezz ta' Shark Tank u bħala Malta Enterprise għandna wkoll l-inċentivi tagħna li jgħinu l-startups. Blan jibqa' illi bħala Malta Enterprise flimkien ma' entitajiet kemm fil-gvern anke fil-privat ngħinu l-startups Maltin u internazzjonali jiġu f'pajjiżna joħolqu valur minn Malta.